Wara d-daq ta' tnabar il-qaddejja tal-Gran Mastru taw itħabbira bil-qari tradizzjonali tal-bandu tal-Imnarja. Il-qari tal-bandu jistieden lil-bdiewa u r-raħala biex itellaw l-aħjar uċuħ tar-raba tagħhom u tal-merħliet tal-wirja u l-kompetizzjonijiet li jsiru fil-ġonna tal-Buskett. It-tema tal-Imnarja ta' din is-sena hi il-festa li tixel it-tradizzjoni. Il-programm tal-Imnarja 2024 jibda mis-Sibt u jintemm nhar il-festa fid-29 ta' Ġunju. Fost l-attivitajiet minn barra din il-parata tal-bandu mill-Imdina Rabat hemm ukoll wirjiet ta' klib ta' Malta, mos u naċ, karrettuni u karozzini, frottu ħxejjex, tjur, makkinarju u inġenji tar-raba, wirja relatata mal-Imnarja fiċ-Ċentru Nazzjonali għall-Vitikultura u l-Enoloġija, lob tradizzjonali, kant, daq, għana u sfin tradizzjonali u wirja tal-baqar tal-ħalib. Il-President tas-Soċjetà Agrarja Dr. Joseph Borg spjega l-istorja u lan wara l-bandu tal-Imnarja. Il-bandu huwa jsir l-avviż li se jsiru t-tiġrijiet lejlet l-Imnarja anzi. Però wkoll jitħabbru il-festi tal-Imnarja li jinkludi wkoll il-wirja li jkun hemm u l-attivitajiet li jkun hemm il-Buskett. Fi żmien kull avviż li kien joħroġ sew il-Gran Mastru kien joħorġu bil-bandu, ġifieri b'dan il-metodu. Ikun hemm wieħed bit-tambur, bit-trumpetta, jiġbed l-attazzjoni tan-nies u mbagħad jinqara. Wara li telqu l-kavallieri, s-Soċjetà Agrarja ħadet ħsieb dan il-bandu tal-Imnarja. Fil-bandu beda jsir mis-Soċjetà Agrarja meta telqu l-kavallieri fl-1844. U l-bandu jikkonsisti il-ġerrej x'mandu x'jagħmel u x'għandu jagħmel. M'għandux inigges pereżempju l-bima jekk jaqa' il-bima tidħol l-ewwel ma tieħux premju, dawn il-kundizzjonijiet. Naturalment bl-ilbis tal-epoka jagħmilha iżjed interessanti, u mbagħad jispiċċaw jitbierku l-paljiet quddiem l-niċċa ta' San Pawl fuq is-saqajja. Il-festa tal-Imnarja baqgħet iżżomm l-eruq tagħha li bihom tiċċelebra ħidmet il-bidwi u r-raħħal Malti u Awċi, il-frott u l-ħxejjex li jkabbru b'tant dedikazzjoni u l-bejjem li jrabbu.